Suppost hawnhekk fil-White Rocks għaddej proġett maġġuri bilan li servi ta' dar għal 40 disċiplina sportiva differenti. Il-proġett tal-White Rock Sports and Leisure Village kellu jinkludi House of Sports, ċentru ta' xjenza, kullett sportiv kif ukoll park tal-familja. Iżda kif qegħdin taraw minn dak li għandi madwari baqa' ma sar xejn. Sentejn wara li tnieda l-proġett, is-Segretarju Parlamentari Clyde Pooley irrapporta biss dawk li sejjaħ bħala progress fin-negozjati. Negozjati li fi kliem Lawrence Gonzi f'Ottubru tal-2010 kellhom ikunu konklużi ftit ġimgħat biss wara. Clyde Pooley baqa' ma ħabbarx lanqas id-data ta' meta dan il-proġett għandu jibda. Proġett li suppost kellu ju 5 snin minn meta jinħareġ il-permess għalih. Il-Prim Ministru kien iddeskriva dan il-proġett bħala li kellu jkun l-ikbar kumpless sportiv fin-nofsinhar tal-Ewropa. Fid-9 ta' Ġunju ta' sentejn ilu dakinhar ta' tnedija tal-proġett kien intqal li dan kellu jiġi jiswa 200 miljun euro. Kellu wkoll joħloq mijiet ta' impjiegi ġodda. F'dan il-proġett iridu jinħolqu tal-inqas 800 impjieg ġdid. Sallum minn dan kollu ma ġara xejn.